Zmin ħazin għal-gonzi li kun attakkat minn kull imkien. min, min nis fil-partijt, mid deputati u esponenti prominenti, palmawa Michael Falzon, ex-ministru nazjonalista, fa' differenti ta' Edifen Akadami. Id-dikirazzjoniet Ed li għamil f'intervista ma' ġurnal lokali nislet aktar dubji dwar il-kapacitat tal-Prim-ministru li jikkontrolla l-partijt u l-grupp parlamentari. Michael Falzone dikjara li n-nis għed stara konfuzjoni sħiħa fuq il bankijiet tal-gvern li u għammesċi minn partijiet nazjonalista li għed jitraskura r realtà politika li mibnija fuq l-perċazzjoni. L-eks ministru jitfattort kollu fuq għonzi n-nifsu li bid-deċizjoni t-tiju ħoloq frustrazzjoni fil-kabinet li n mal-backbenchers u issa mal-partitarji. U żmien meta għandu bżon aktar saħħa, Falzon jajt l-Gonzi dajjef lilu n-nifsu billi bat nis bħal ġondalli u l Galia barra minn Malta. Deċiżjonijiet li kienu kritikati minn deputati nazjonalisti johra.